Chris Chantar, ex-segretarju permanenti tal-Ministeru tar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali, huwa magħruf għalkemm kien qrib George Puluccino. Fl-aħħar sigħat sar magħruf li meta kien segretarju permanenti fil-Ministeru tal-istess Puluccino kienu li firma littra li biha l-Gvern aċċetta li jixtri l-enerġija b'feed-in tariff ta' 23 ċenteżmu. Dan wassal għal ftehim li llum meta qajjem diversi dubji u li se jiswa lil pajjiż 16 miljun euro iktar minn kemm suppost. Waqt il-programm Reporter ta' nhar it-tnejn li għadda d-Deputat Nazzjonalista George Puluccino qal li hu ma kellux x'jaqsam. Il-feed-in tariff tajjeb il-ħlas lil din kumpanija ma stabbilix George Puluccino, ħanajlek mistabbilih. Stabbilitu l-Awtorità Maltija għar-Riżorsi. Minkejja d-dikjarazzjoni ta' Puluccino litra li fiha ntqal li l-Gvern kien aċċetta l-offerta ma tinkludi ebda referenza l-Awtorità tar-Riżorsi. Fil-ħinijiet qabel kienet żvelata din litra, Puluccino kien irrepeta hekk. Il-feed-in tariff, ir-rata tal-ħlas, żgur ma ddeċidejt ixin. Intant, iffaċċjat b'dan il-każ il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għażel li jiddefendi lil Puluccino u saħansitra irreaġixxa hekk meta ridna nistaqsuh dwaru. Kif qed jagħmel l-employer tiegħek? Issa apparti minn hekk. X'ħadd ieħor. Grazzi ħafna, x'ħadd ieħor. Naħseb int qed. Hu paċenzja, x'ħadd ieħor. Litra u hekk qiegħda. Sinjorina, hu paċenzja, x'ħadd ieħor, kellek iċ-ċans tiegħek. X'kull waħda.